Sa tmiem is-sena li għaddiet il-persuni ta' 65 sena jew aktar kienu jgħoddu madwar 19% tal-popolazzjoni Maltija skont stħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Dan il-persentaġġ jirrifletti żieda ta' 34,000 persuna li għandhom il-fuq minn 65 sena meta mqabbel ma' 10 snin ilu. Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li l-Gvern qed jinvesti bla preċedent fil-benefiċċji tas-sigurtà soċjali ewlenija fosthom il-pensjonijiet. Fil-fatt in-nefqa totali matul is-sena li għaddiet kienet ta' 560.4 miljun euro li hija 5% aktar mis-sena 2017. L-istħarriġ jitfadaw ukoll dwar kif iħossuhom jgħixu anzjani fl-età ta' 65 sena u akbar b'kuntrast ma' dawk fl-età ta' bejn 16 u 64 sena. 80% tal-anzjani qalu li qegħdin jgħixu kuntenti fil-waqt li 75% u rew li huma sodisfatti bil-qagħda finanzjarja tagħhom. Joħroġ ukoll li minn total ta' 82,000 anzjan, aktar minn 68,000 wieġbu li huma kuntenti il-ħin kollu, jew għal ħinijiet twal jew kultant. Fl-istess kategorija, dawk fitajiet iżgħar kienu jillaħqu aktar minn 269,000 minn total ta' 308,000. L-istudji jagħtu wkoll ħarsa lejn is-solitudni fost il-popolazzjoni. Ftit inqas minn 25% fost 82,000 anzjan stqarrew li ġarbu d-dwejjaq tas-solitudni. Fost persuni ta' bejn 16 u 64 sena, il-persentaġġ kien ta' madwar 15%. Quddiem dawn ir-riżultati il-Ministeru għall-Familja qal li se jibqa' impenjat li jtejjeb il-qagħda soċjo-ekonomika tal-anzjani kollha l-aktar ta' dawk li għandhom bżonn għajnuna fl-immedjat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.